Ma' 30 presepju eżebit, flimkien ma' pitturi tal-miliet, fir-razzett tal-Markis il-Mosta, il-presepji jinġabru mhux biss mill-Mostin, imma mid-dilettanti madwar Malta. U din id-darba ġejjin 3 presepju wkoll minn Sqallija. Din is-sena hija 27 edizzjoni tal-wirja illi tieħu ħsieba l-għaqda filantropika tal-Ent Mosti. Bħala wirja tkun mit-13 ta' Deċembru sa' 6 ta' Jannar. U bħala ħiniet huma mill-5:30 flaxija sa 8:30 flaxija ħdutu festi tkun miftuħa wkoll filgħodu mill-10 sal-nofsinhar. Fost l-eżebituri hemm Brian Kakija, illi din is-sena jala 10 snin jeżebix il-presepji tiegħu fir-razzett tal-Markis. Għal dan l-anniversarju sejjar mal-10 presepju diorami illi jagħmel tul is-snin. Fejn hemm il-bini huwa XPS, tip ta' insulation, ġablu tal-insulation ngħidulu. U rigward fejn hemm blat huwa kollu karta pesta. Il-pasturi nagħmilhom jiena wkoll huma terrakotta. Tafal u mbagħad insajjarhom biex jiġu terrakotta. Qal li biex jagħmel presepju jew diorama jieħu madwar 8 xhur u għalhekk jibda jaħdem minn Ġunju. Ili nagħmel presepju minn ta' żgħira ħafna ta' xi 6 snin. U minn hemm law ma waqaft qatt, allura mbagħad tibqa' tinvolvi ruħek teknika u affarijiet hekk, mort korsis ukoll barra minn Malta ma' presepisti Italjani u hekk. Mbagħad dejjem tibqa' l-entużjażmu dejjem jibqa' jikber ġo fik u dejjem tittivvinta xi ħaġa ġdida. Il-wirja tal-presepji fir-razzett tal-Markis tibqa' xhieda ħajja ta' tradizzjoni Maltija u tal-impenn ta' dawk illi jżommu din l-arti ħajja.